il-messaġġ tal-poplu hemm barra huwa ċar. Għatuna ħajja ta' kwalità. Gvern nazzjonalista, iva, jiggarantilkom ħajja ta' kwalità, ħajja aħjar, ħajja żgħażagħ, għall-familji, għan-negozji, għall-ħaddiem, għall-anzjani tagħna, għall-Maltin u għall-Lawċin kollha, għall-laburisti, għan-nazzjonalisti, għal kull minuta rida tajba, għax aħna rridu naraw il-ġid fost il-poplu Malti u Awċi, ġid ta' kwalità għal ġenerazzjonijiet futuri. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg fil-Parlament waqt li kien qed jitkellem fid-dibattitu dwar l-estimi tal-baġit. Elix Borg tenna li minkejja li l-gvern ta' Roberta Bela prova jagħti l-idea li dan kellu jkun l-aqwa baġit fl-istorja ma ndirizzax il-kriżijiet tal-popolazzjoni, tat traffiku, tal-għolli tal-ħajja, tal-ambjent u s-settur tas-saħħa. Waiting lists ma jispiċċaw qatt. Hawnhekk semma kif dan ir-riżultat ħareġ ċar f'servej tal-Malta Today fejn 50% tal-poplu Malti u Awċi qal li dan il-baġit ma ħalla l-ebda impatt fuqhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħansitra semma kif waqt dan is-suppost l-aqwa baġit ġew żvelati l-konklużjonijiet tal-arbitraġġ dwar l-iskandlu Vitals. Rapporti li juru li l-akbar vittma tad-dil ta' stewards huwa il-poplu Malti. Elix Borg fakkar kif l-stewards il-Maltin iridu jagħtuhom 5 miljun euro oħra. Al kontrarju ta' dak li kien qal il-Prim Ministru fl-2023 meta kien qal li steward mhux se jingħataw ċenteżmu ieħor. Fid-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg semma kif minkejja li l-Maltin ħallsu 900 miljun euro xorta waħda ma sarx investiment infrastrutturali fl-Isptar St. Luke's u lanqas f'Keringrek. Elix Borg fakkar fil-50 proposta li kien preżenta fil-Parlament u hawnhekk reġa' semma in-National Child Trust Fund, fond fejn il-Gvern jiddepożita 5,000 euro għal kull wild ġdid, li ma fond tiservi ta' pedament għal futur ta' opportunità u tama. B'Elix Borg jisħaq li l-Partit Nazzjonalista kapaċi jkun gvern alternattiv li jaħseb bi pjan u b'qalb vera soċjali. Kulħadd jaf fejn qiegħed mal-Partit Nazzjonalista illi anke mill-oppożizzjoni ksibna riżultati pożittivi fejn ġibna lura l-isptarijiet lill-poplu Malti u Awċi, però mhux biżżejjed. Iva waqa' permezz tal-Partit Nazzjonalista il-konċessjoni tal-isptarijiet, però issa rridu sptarijiet ġodda għall poplu Malti u Awċi kollu. U iva fil-50 proposta wedna sptar ġdid mentali għall poplu Malti u Awċi kollu. Sptar ġdid ġo Gżira Awċija għall-Awċin. Sptar ġdid ġo Malta għall poplu Malti. Fost il-proposti semma illi sabiex jiġi assigurat li jintlaħqu l-aspirazzjonijiet tal-Maltin kollha, gvern ġdid nazzjonalista inneħħiet taxxa minn fuq iż-żieda għall-għoli tal-ħajja, jiżdiedu inċentivi, iraħħas it-taxxi ta' kulħadd, jinfetaħ proġett pilota u konsultazzjoni mal-imsieħba soċjali fuq il-4-day week fost ħafna oħrajn. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Maltin u l-Awċin iridu servizz tas-saħħa li jaħdem, sptarijiet moderni u siguri u fuq kollox pajjiż li ma jitkejjilx bil-baġit biss imma b'kemm hemm dinjità fil-ħajja ta' kuljum tan-nies. Dan huwa propju gvern alternattiv. Gvern alternattiv illi iva fejn hemm bżonn nikkritikaw dak li jsir ħażin, però noffru l-viżjoni tagħna. Viżjoni fit-tul, viżjoni għal ħajja ta' kwalità aħjar, viżjoni fejn ma nħallu lil ħadd lura, lil iż-żgħażagħ tagħna, lil familji tagħna, il-ħaddiema, in-negozji, l-anzjani tagħna, nagħtuhom is-serħan il-moħħ li magħna tista' taħdem, magħna tista' sserraħ rasek li ħanibqgħu ninvestu fik, ser nagħtuk futur aħjar għal ġenerazzjonijiet kollha illi ġejjin. Nikol Xiberra Żbalbi għal Net News.